B'mod immedjat se jitlu fis-seħħ numru ta' regolamenti aktar stretti dwar iż-żamma ta' annimali eżotiċi f'pajjiżna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet minn diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi u l-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali, intqal li dawn l-aħħar snin daħlu diversi rapporti dwar annimali perikolużi mhux irreġistrati li qajmu tħassib kemm dwar il-benesseri tal-annimali kif ukoll dwar is-sigurtà pubblika. U kien għalhekk li 25 NGO ipproponew diversi miżuri fosthom amnestija għal annimali perikolużi mhux irreġistrati, identifikazzjoni obbligatorja, tiswija obbligatorja tal-annimali biex tiġi evitata trobbija illegali u infurzar aktar strett u kampanji ta' għarfien pubbliku. Pala parti minn dawn l-inizjattivi qed jiġi propost perjodu ta' reġistrazzjoni ta' 90 jum fejn is-sidien ta' annimali perikolużi mhux irreġistrati jridu jikkonformaw mal-regolamenti aġġornati li jfisser fost oħrajn li l-annimali jkunu suġġetti għal tiswija obbligatorja fi żmien 6 xhur sakemm ma jkunux eżentati skont linji gwida speċifiċi. Is-sidien u d-detenturi jkollhom bżonn ċertifikat ta' kompetenza biex jiżguraw li l-benesseri tal-annimali jiġu rispettati u l-applikanti jridu jissottomettu d-dettalji kollha meħtieġa. Wara l-perjodu ta' 90 jum se jiġu implementati miżuri ta' infurzar aktar stretti fosthom sekwestru tal-annimal, multi amministrattivi bejn 8,000 euro u l-15,000 euro għal kull annimal u sa 3 snin ħabs fuq l-ewwel kundanna, penali akbar għal reati ripetuti. One News tkellem mal-attivista favuri drittijiet tal-annimali Mojra Delija li spjegat xi tfisser l-amnestija f'dan ir-rigward. Mingħajr l-għajnuna tal-pubbliku jista' jiġi jikellem lilna aħna qegħdin numru kbir ta' NGOs naħdmu flimkien drittijiet tal-annimali, ismu ma jissemmix, il-persuna ma tidirx u nitkellmu għalih. Ġifieri ejjew nirreġistraw dawn l-annimali biex nkunu ċerti kemm hawn, x'hawn u annimali perikolużi nkunu nafu fejn qegħdin u kif qegħdin jgħixu. Talba għal appuntament biex tiġi sottomessa applikazzjoni u kull kjarifika jew mistoqsijiet relatati mal-applikazzjoni jista' jsir bit-telefon fuq 2053 2625 jew tibgħat email fuq veterinaryregulation.mafa@gov.mt.